Meta nkunu wasalna jew naqbżu nofs Jannar min ikun beda bis-seta diġà jista' jkun li jibda jaqta' qalbu minn riżoluzzjonijiet minħabba xi ftit raġunijiet. U llum ħansemmu l-iktar tlieta illi jaffettwaw il-maġġoranza kif jaffettwawhom u għalfejn jaffettwawhom. Jekk għadek ma bdejx, dan jista' jservik ukoll biex tkun preparat jew preparata għal meta inti jekk il-bambin irid nittamaw illi fil-qasir żmien tibda tieħu l-affarijiet bis-serjetà, tistenna illi anke inti possibilment tgħaddi minn dawn l-affarijiet. Ħalli kemm jista' jkun tevitaw. Naqblu? Tlaqna, mela number wieħed. Number one, illi jkollna targets estremi. Mela għandek min jgħidlek jiena rrid nitlef 9 kilos f'9 sigħat. Qed nesaġera apposta. Però ma nafx inti, imma ħafna nies jagħmlu targets esaġerati illi diġà jafu li possibbli jieħuhom li b'xi miraklu u l-kol nafu illi l-mirakli kien jagħmilhom persuna waħda biss. Tajjeb għal daqstant importanti li aħna ikollna targets li huma reali. Mela number one, għamel targets realistiċi, ħan ngħidu aħna, pereżempju ħaninsa niżilna lissa u ħanifoka fuq l-inches. Ħanifoka biex nara li kull ġimagħtejn qed nagħmel progress minn mal-waist, minn mal-hips, minn mal-koxxa, għax jekk dawk huma niżlin mela xi ħadd nieżel ukoll. Number one. Number two, għandna min jikkastiga lilu nnifsu żejjed. Bħal pereżempju jgħid isma' jiena volja nobot nitrenja l-ewwel ħaġa filgħodu. Hemm bżonn li kull jum bit-tnejn sal-ħadd nitrenja l-ewwel ħaġa filgħodu. Tista' tkun ġejja minn idea tajba ta' għax inti tgħid isma' rid nippika biex nagħmilha għax wara verament inħossni tajjeb, vera. Imma jekk inti assolutament m'intix morning person, jekk qed tkun infarrak jew infarka, jekk qed tħossok qar illi inti qed tkun filgħodu, mela might as well, anzi importanti, illi nsibu ħin ieħor. L-istess ħaġa għandek min għax beda jieħu l-affarijiet bis-serjetà, jekk jieħu xi żebbuġa żejda, jew għax joħroġ ma' tal-familja jieħu xi pizza żgħira, jew xi żewġ ta' tsimbit, iħossu li qisha ħataqa' d-dinja. Tikkastigax lilek innifsek għax li ħatamlu mhux għalissa biss, imma qed tagħmlu għat-tul ta' żmien. Mela biex tibqa' tagħmlu ħalli jibqa' jtik ir-riżultat importanti illi inti ikollok ukoll breaks. Break kemm mill-exercise u anke break minn dak li tiekol ta' kuljum. Number 3. Jekk inti qed tagħmel l-affarijiet li taħseb li huma suppost tagħmelhom u tagħmilhom mod regolari u s'issa għadek m'intix daqshekk kuntenta bir-riżultat illi qed takkwista għalik innifsek, ħantik parir. Tieħ 10 ijiem oħra. Għaliex qed ngħidu hekk? Għax hekk kif aħna saqbiżna nofs Jannar, għadhom għaddew ejja ngħidu 10 ijiem minn meta inti bdejt jew forsi 15-il ġurnata. Jekk għadek ma wasalx jew qed tippretendi li jkollok riżultati aħjar li għamilt s'issa, tihom 10 ijiem oħra għax jista' jkun illi issa li ġismek jibda jidħol aktar frutina u jgħaddi aktar żmien f'daqqa waħda ir-riżultati ħajisparaw aktar il fuq milli għamlu s'issa. Taqta' qalbek ħadd u jekk nistgħu ngħinu b'xi ħaġa, jiena Mattejus Grasso minn New Better Life kellimna jew tina telefonata fuq 99003909 99003909 jew bagħtilna Facebook message NU Better Life. Narakom.